Il-Prim Ministru Joseph Muscat ma jridx wieġeb dwar jekk se tintrefa' responsabilità wara xhur ta' allowances irregolari illi nħarġu minn Identity Malta. Mistoqsi minn dan l-istazzjon il-Prim Ministru Joseph Muscat qal li m'għandux idea dwar din il-kwistjoni minkejja li l-iskandli dwar din l-aġenzija kienu ppubblikati ġimagħtejn ilu. M'għandix idea, ovvjament naraw li jekk ikun hemm mistoqsijiet li battuhom naraw. Giulia Farrugia Portelli. M'għandix dubju tkun qed itweġibhom dak ir-rigward. Iżda Net News ilu ġimagħtejn li bagħat il-mistoqsijiet lis-Segretarju Parlamentari Giulia Farrugia Portelli dwar dawn l-irregolaritajiet fih dan din l-Aġenzija tal-Gvern. Dan minkejja li kienet hija stess li weditna li jekk nibagħtu l-mistoqsijiet tkun qed tweġibna. Tikkonferma jew tiġħad li għal kważi 7 xhur f'Identity Malta nħarġu allowances li kienu regolari. Minix informata b'dan il-każ, nistennek tibatli d-dettalji u tkun qed tingħata tweġiba, m'għandix problema. Kien in-nazzjon li żvela li dawn l-allowances mal-paga nħarġu biss biex il-ħaddiema jalqu ħalqhom u ma jikxfux it-taħwit u irregolaritajiet li huma r-regola tal-ġurnata fih dan Identity Malta. Dan wara li l-istess ħaddiema l-mentaw għaliex impjegat ieħor li la kien jikkwalifika b'bażi ta' kwalifiċi u lanqas fuq bażi ta' esperjenza ingħata promozzjoni sħiħa. Sissa mhux biss dan l-istazzjon għadu bla tweġiba, iżda fih dan Identity Malta ma ttieħdet l-ebda azzjoni ma ġewx irtirati dawn l-allowances u lanqas intrefet xi tip ta' responsabbilta'.